Il-Maltemp li ħakem l-Gżejjer Maltin fil-31 ta' Marzu tal-1979 żgur li jibqa' mnaqqax f'moħħ dawk il-bosta Maltin Wawċin li dakinhar inġabru biħġarhom madwar il-monument tal-Ħelsien fil-Birgu biex jiċċelebraw il-ħelsien mill-ħakma ta' sekli sħaħ mill-barrani fuq pajjiżna. Nettu Farrugia, attivist veteran tal-Partit Laburista, kien fost il-folla meta dakinhar il-Perit Domin Kumintov tela trejqa mħarbta tal-monument, simbolu li jfakkar fil-mixja jibsa li pajjiżna u niesu kellhom jimxu u permezz tat-torċa kebbes in-nar fil-kaldarun biex qatt ma jintefa' aktar f'qalb in-nies. Mument li baqa' mmarkat bħala twelid ta' Malta ħilsa. Tibqa' memorja il-Maltemp li kien. Fis-sens il-Maltemp anke kien sinifikattiv kważi, fis-sens illi konna se neqilbu paġna ġdida. Filli konna għadna niddependu mill-ħniena tal-Gvern Ingliż, filli issa minn dakinhar il-qudiem konna se nieħdu rajna f'idejna. Huwa spjegalna kif kienet ir-rieda assoluta tal-Gvern Malti immexxi mill-Perit Mintoff li waslet għal dan il-mument storiku. Is-Sur Farrugia jemmen bisħieħ l-attiviżmu politiku kien kruċjali sabiex pajjiżna jikseb il-ħelsien mill-influenza barranija u sostna li għandna nkomplu nafsu fuq l-importanza tal-attiviżmu politiku anke llum. Iva, l-attiviżmu politiku huwa ferm importanti u għalhekk inħeġġeġ il-kulħadd illi ġurnata bħal-għada, iva, nikkommemorawha. U nikkommemorawha bis-sem tagħna, bis-sem attiv tagħna. Huwa ħeġġeġ lill-pubbliku biex ikun preżenti għad-diskors li se jagħmel il-ħamis filgħaxija il-Prim Ministru Robert Abela b'xatt ir-risq il-Birgu biex titfakkar din il-ġurnata tant importanti fl-istorja ta' pajjiżna.